Dan l-aħħar il-kap tal-oppożizzjoni ħareġ jgħid li minn barra l-25% roħs fil-kontijiet tal-enerġija li diġà saru li kien kont rieħ għandu jkun hemm traħħis ieħor. Dan anke jekk meta saret il-proposta li jorħsu b'25% kien qal li mhux possibbli li l-gimmick tal-Millennju u Alice in Wonderland. Fid-dawl ta' din l-aħħar dikjarazzjoni staqsejna lil Pola Mifsud Bonniċi tfisser ftit xi tgħid bid-dikjarazzjoni tiegħu il-kap tal-oppożizzjoni. Jekk ir-roħs li qed isemmihux għall-familji jew in-negozji, għal dan ma kellix tweġiba. Imma għall-familji jew in-negozji għad traħsuha minn Stanna ftit il-proposti u tkun tafbihom. All right, thanks a lot. Wara snin twal fejn il-konsumatur Malti ħallas l-iktar kontijiet għoljin, id-deċiżjoni tal-gvern preżenti li jraħħas il-kontijiet fisslet li tħallow 80 miljun euro kull sena fil-bwiet tan-negozji u l-familji. Tlabna lil-Pola Mifsud Bonniċi biex tgħid xi jkun ifisser il-pjan tal-Partit Nazzjonalista ma kellha ebda tweġiba. Nixtieq nfakrek illi bħalissa fil-gvern hemm il-Partit Laburista.